Instab fil-Marokk ir-raġel ta' 40 sena li kienet jiġi mfittex mill-pulizija b'rabta mal-qtil ta' Victor McKean ta' 62 sena. Nhar it-tlieta li għadda McKean instab mejjed imgeżwer f'Boros Suwed fl-appartament tiegħu f'Santa Lucia. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija qalu li r-raġel suspettat bil-qtil ġie arrestat f'Casablanca fil-Marokk u mistenni jiġi estradit lejn pajjiżna. Il-barrani arrestat fil-Marokk kien jgħix ma' McKean fl-appartament. Nifmu li r-raġel infittex telaq lejn il-Marokk qabel ma l-pulizija sabet il-katavru ta' McKean fil-kamra tal-banju. Issa l-awtoritajiet bdew bil-proċess ta' estradizzjoni sabiex ir-raġel jinġib Malta u jibda jiġi interrogat mill-pulizija. Kienu l-ġirien f'Misraħ Dorel f'Santa Lucia li rrappurtaw li bdiet ħirġa riħat inten mill-appartament ta' McKean u li kienu ilhom ma jaraw il-vittma xi ġimgħa. Bil-pulizija sabu lil McKean maqtul fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni. Fil-fatt testit ta' DNA li saru fuq il-ġisem ma tawx identifikazzjoni ċara mill-ewwel tal-persuna mejta. Mill-awtopsja jirriżulta li Victor McKean miet wara l-qala daqqit fuq rasu u fgat. L-investigazzjonijiet tal-pulizija jitmexxew mill-ispettur Keith Arnaud. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.